Il-ħajja f'Iżrael u f'Gaza nqalbet ta' taħt fuq bħalhom sena. Il-kont tal-gwerra dejjem iħallsu l-innoċenti. F'Gaza Ines Abu Ma'mar iddur bin-neputijiet tagħha kollha orfni. أحمد هو الوحيد اللي ضل من عيلته. U f'Iżrael il-qalb maqsuma tal-ġenituri jitkarbu biex uliedhom ostaġġi tal-Ħamas jintraddu lura. Illum jitfakkar is-7 Ottubru, sena mill-massakru tal-Ħamas f'Iżrael, attakkaw għal arrieda b'mod koordinat kibutzim Iżraeljani li jmissu mal-fruntiera f'Gaza, qatlu aktar minn 1200 ruħ, ħadu lejn Gaza aktar minn 250 ostaġġ. Minnu fih l-invażjoni ta' Gaza, sal-lum f'Gaza toqol tal-vittmi jott 42,000 ruħ. L-ewwel waqfin mill-ġlied fl-24 ta' Novembru tul 4 ijiem bdew jinħelsu gruppi ta' ostaġġi minn Gaza u jinħelsu priġunieri Palestinjani minn ħabsijiet f'Iżrael. Il-gwerra reġgħet bdiet fl-ewwel ta' Diċembru fuq front ieħor fil-Baħar l-Aħmar. Ir-ribelli Ħuti appoġġjati mill-Iran jibdew jattakkaw bastimenti merkantili. Tħassib mill-komunità internazzjonali, in-Nazzjonijiet Magħquda twissi li l-ġuħ huwa imminenti u iktar minn 1 miljun ruħ jinsabu bl-affarijiet bażiċi f'Gaza. Taħdidiet wara taħdidiet għal tmiem il-gwerra bil-medjazzjoni tal-Qatar u l-Eġittu jisfaw fi xejn. Il-ħidma diplomatika ma naqsitx, anke Malta b'sem attiv fin-Nazzjonijiet Magħquda, anke fil-Presidenza matul April tal-Kunsill ta' Sigurtà. Zvolta fi 17 ta' Settembru, pagers u walkie-talkies użati minn militanti u uffiċjali tal-Hezbollah jisplodu, kienu jużawhom biex jikkomunikaw bejniethom iwaħlu f'Iżrael. Fit-tmiem Settembru Iżrael bdiet operazzjoni militari fuq qadiet tal-Hezbollah fil-Libanu, bl-Iran fl-ewwel ta' Ottubru jispara xita ta' missili ballistiċi lejn bliet Iżraeljani. B'Iżrael jikkonferma li kważi l-missili kollha ġew interċettati minn fost oħrajn is-sistema ta' difiża magħrufa bħala Iron Dome. Is-sitwazzjoni bħalissa hija waħda delikata l-aħħar bid-dinja fuq ix-xwiek tħares lejn il-pass li jmiss fis-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani.